Niltaqgħu għal-raba podcast tal-MPN. Polemika futbol. Il-fatt forse qed tinnutaw dejjem l-O'Reilly's Pub Buġibba qegħdin niltaqgħu b'mod differenti u nħalltu l-mistinnin mhux dejjem l-istess soċjuħ, mhux dejjem l-istess kif jgħidli Simon ġieli meta nċempillu marriċanti kalji biss għax iż-żarek jemnu u vera għax idea ġodda. Ħdejja fil-fatt qed jagħmel id-debut tiegħu Rodney tqawwa ftit. Għandin Xorta gustu sieħbi tisbaħ minnu. Yes, biex karana. U għandi l-memea, aħja għandi diskutu inna nafu xulxin żmien twil, żmien minn futbol antik, għax vera futbol mat, imma minn futbol antik. Lem is-sabiħ. Kont wiċ ġdida kizmi musi. U għent l-gbar wiċ ta' Malta. L-lum il-ġurnata jena bil-Malta nista' ponora. Xilli monte saqħek banu wiċi. Għankoplu jif. Għanna dajem nitċajta u jilna ġifiri kif għal-bużu l-naħbiet. Nirringrazzja l-MP li tatni l-opportunita li għal-darba għankun qiegħed nipprezenta qudiem il-kamera. Speċjalment Simon. Simon ovvjament. Xaxħadin, ħallasni, għalli li għed li jinproduce għet ninsew. U għadejna għanna il-wieħed mill-protagonisti tal-lig, mux bħala coach, pero persuna li jgħamil ħafna titkellem dwar it-teknika ta' kull logħba li jkun hemm fil-Premier League matul is-sena. Ġan Attard. Kien wieħed buż ukoll mill-debuttanti fil-livell medjatiku ta' Malta. U fl-opinjoni tiegħi jiena l-ġan sirt nafu s-sena u l-għaxqa tiegħi nitkellem miegħu fuq il-futbol, ġifieri I'm glad li qiegħed wkoll. Ħamru nies li ma tindunax li ħamru nies. Le għax titkellem, għandek dit. Jien ma kontx naf. Jien rabti. Dan għax-xahar miskin, rajt disperi ma kulħadd xi difett. Imma huwa tajjeb meta inti ikollok it-tim ta' pajjiżek għaliex le tar-raħal tiegħek. U fl-istess ħin tgħid dak li hu dak li qed tara. Ma tistax toqgħod iddur favur it-tim tiegħek ġo qalbek anke taqla l-gowl, taqla starlet għax tħobbu it-tim ta' pajjiżek, la tħobb il-futbol tħobb it-tim ta' pajjiżek 100%. Tajjeb, u ħdej ħanna lil isma dak ma nafux il-ġimija. Mela, jiena ħabib tiegħi fl-antik il-li nafu żmien twil. U għandim il-li nafu ħafna. Ma kemm għandek? Jien għandi 42 Edward naħseb xi 10 snin iżgħar minni. Imma sirna nafu xulxin fuq futbol, dak iż-żmien kien plejer u mbagħad sirt nafu tru ħabib tiegħi għax mar jistudja l-isports l-Università ta' Newcastle. Ovvjament la bniedem li jistudja l-isport huwa bniedem li noħobos nitkellem miegħu mill-lat sportiv. Xi tfisser tistudja l-isport? Xi tfisser tistudja l-isport? Mhux futbol. Għadna samilti l-introduction sieħa. Nista' nkompli. U jiena tidu kompli fejn iżbal, li għamil ċew. Intu ħafni mill-ewwel. Sorjak fil-li. Bat wara kellu żewġ esperjenzi barra minn Malta dan l-aħħar pallum sena kont l-Ellsworth mal-Estoril Sweden u il-Portugal mal-Estoril. Kellu żewġ esperjenzi barra minn Malta, so tru ovvjament dak l-istudja qed jagħmel issa daw l-esperjenzi barra minn Malta u jista' jtina insight iktar. U wkoll buż ex-player ta' Rabat, ma le mhux ex, għadu taħt il-kodba ta' Rabat Ajax. Għaxkar mal-iħ. Sena mill-isbaħ. Għax il-Rabat l-axħar. Intom. Naxxari fimni. Wajtu kontu. Insomma, forsi nerġgħu nitlu. Insomma. Le, imma vera. Tistudja l-sport. Għax dak li qed jisimgħu. Edward. L-sport kollu, futbol biss. U xi tfisser tistudja l-isport u tara l-logħbiet le qed insaqsik hekk. Għax in-nies li hemm laqqas jidjawgħu ma nafx xi tfisser tistudja l-isport. Meta titkellem fuq is-suġġett ta' tistudja l-isport, ovvjament hemm ħafna disċiplini, ħafna areas fej fuq xi xwed jista' jifrex, jiġifieri nista' ngħidlek innaf
il-psikoloġija tal-sport, sport psychologist, għandek il-nutrizzjoni tal-sport, il-well-being ta' kif idealment kif plejer kif atlet għandu jużif jaw innifsu per eżempju. Is-soċjoloġija kif għandu jiġi operat klab tal-futbol per eżempju, il-business side of it, daw kollha huma areas li jinkorporaw l-istudju tal-sport. Ġifieri aħna mhux just Di università? ħafna universitajiet fid-dinja kollha ġifieri li joffru korsi speċjalizzati skont l-interess tal-individu. Ġifieri ovvjament jiena tinteressani ħafna il-fitness tal-atleta, il-fitness tal-plejer, il-well-being, il-nutrition, kif iġibru fil-ġurnata, kif iġibru matul is-season. U jeżistu daw ta' korsi speċjalizzati fuq hekk u tifrex inti skont l-interess tiegħek, jiġifieri meta nitkellmu fuq l-istudju fl-isport, daw ħafna disciplini, areas fejn wieħed jista' jidħol fihom. Kif? Kif ronda? Kif l-omta? Bażikament kif qal tajjeb. Biex interessanti. Kif qal tajjeb il-web tiegħi Mark. Tgħid li minn Edward. Meta kont għadni iżgħar, meta kont għadni plejer tal-futbol iktar kif taqbattejt. Fil-fjur, kont għadni iżgħar, għadni nifluħ iktar. Dejjem kont istettu interess ħafna fuq kif plejer. Meta kont insegwu l-futbol fuq television, pereżempju ngħid l-allu kemm kemm jiġru daw il-plejers, kemm b'saħħithom iktar minna. Mill-plejer Malti, pereżempju, minn qabel dejjem konna ngħidu għax il-Malti meta nilagħbu kontra barra, dejjem imbagħtu mill-fiżiku, nifilku 45 u mbagħad fit-tinaf, bum, nikrollaw kif kien jiġri fil-passat. U dejjem qisni żammejt dal-interess li fija ngħid isma' ma kif forsi nista' nimprovja individwalment, forsi nibda niflaħ il-logħba iktar, forsi nibda nagħmel ċertu affarijiet li ħajjnuni nżomm il-pass tul il-logħba kollha pereżempju. Like affarijiet li forsi ma tantx hawn daqshekk edukazzjoni bħalissa, naħseb jien fuq kif atlet għandu jżomm ruħu during the season, during the off-season, whatever. U bdejt nesperimenta fuq nifsi li nitrejja waħdi pereżempju nikol ċertu ikel, naqta ċertu ikel, zokkrijiet, pereżempju. Fik jidher, Ġo fija Rrit immens. nesperimenta nagħmel ġimgħatej eżempju bla zokko, ġimgħatej bla hops, whatever. U dejjem nipparaguna kif inħossni, kif il-feeling bej dawk il-perjodi pereżempju. U issa reċentament bejt nikber bejt niġri l-aħħar tal-futbol melab, so to speak, bejt nagħmel daw it-tip ta' courses fuq strength and conditioning, fuq fitness, fuq well-being, nutrition, affarijiet. Sakemm ovvjament qed nilħaq ċertu dettall u ċertu livell illi ovvjament kważi meta ġejt biex nagħmel l-esperjenzi issa reċenti kemm Sweden kemm il-Portugal, dak kollu kważi tal-hemm mod teoretiku applikajtu hemmhekk u sibtu qudiemi. Fessi ver tapplikaw. Why not? Kien hemmhekk ikun hemm calling, ikun hemm opportunità, why not? Tkellimt ma' klabs. Ma' klabs titkellem. Issa, Klabs sa jsir titkellem, ovvjament qabel sifirt kelli diġà esperjenzi żgħar ma' klabs lokali. Però il-problema tiegħi saret illi kultant meta tmur barra minn Malta u tiġi lura Malta, tant ikun hemm gap, tant ikun hemm distakk. X'inhu tisna? Stakk. Huwa distakk ta' struttura, ta' metodoloġija fil-klabs, ta' nies, x'ngħid, kompetenza, ma nies li jkunu football people. Li huma nies li jgħixu l-futbol ħajjithom kollha li jafu x'għandu jsir minn meta jiżżar, kif għandu jitmexxa klabb tal-futbol, akademja, u Malta nitkellem ħafna fuq akademji. Kemm trid? Għandna l-akademja hemm. Ma fil-verità fejn qed isarfu. Daw it-tip ta' allura qisek tajt Edukazzjoni naħseb. edukazzjoni nemmen li il-mod kif nedukaw il-plejers tagħna fil-futbol Ġan, xejn. Intu jiet. Huwa xogħol u messaġġ. Xogħolok fil-futbol. Dej tikkritika dak li jkun għaddej. Alla daw l-affarijiet tħossu. Qed jgħid Eller. Plejer jgħajja,
imbagħad il-barrani ma jgħajjix daqshekk, qed naraw World Cup l-istess. X'taħseb għandu raġun hemm bżonn li l-futbol Malti nibdew naħsbu mill-bidu miċ-ħunija tagħna ta' wliedna li jibdew jaħdmu dwarhom dawn l-affarijiet fuq id-dieti u mhux kemm jieħu ċokkolata, mhux kemm jieħu ġelat, tajjeb mhux kemm ipejjeb, mhux kemm jixrob birra. Aħna qed nitkellmu mhux ta' 4 snin 5 ta' għax jibda 14-15 jibda jpejjeb, jibda jixrob. Tajjeb, forsi jagħmel tajjin, ta' kont żejn ma ħodx blir. X'taħseb ġan? Għana biex norbot ma' Malja Edward iktar kmieni naħseb Soni qed nirek Edgar Edward. il-futbol Malti f'dawn l-aħħar 20-25 sena kellu avanzi kbar il-qoddim dak li huwa professjonaliżmu mill-lat tekniku. Ġiena hawnhekk qed nitkellem fuq l-iskwadra kif ukoll qed nitkellem fuq il-coaching staff. Jiġifieri sa madwar 20-25 sena ilu l-maġġor parti assoluta tal-players kienu jkunu part-timers sewa li kien ikollhom l-impjeg mhux futbol uffiċjali tagħhom u kienu jitrenjaw satin il-flaxija. L-istess f'dak li huwa coaching staff li normalment kien ikollok coach wieħed, head coach wieħed, u mbagħad xi nies volontarji madwaru. Llum il-ġurnata tal-anqas kares lejn is-setups tal-clubs tal-Premier kollha bla eċċezzjoni tista' tgħid illi l-maġġor parti assoluta tal-iskwadra mhux biss il-barranin imma anke il-Maltin huma full-timers jgħixu mill-futbol, kif ukoll fejn qabel kif diġà kien ikollok head coach biss, illum il-head coach għandu entourage ta' nies ukoll li huma professjonali. Jiġri minn dak il-lat kien hemm qabża kbira l qudiem. Però mbagħad u hawnhekk norbot ma' li qal Edward, f'dak li huwa amministrazzjoni tal-klabs tista' tgħid huwa kollu totalment dipendenti kull volontarjat. Jekk inti tħares lejn leagues barranin, mhux qed nitkellem top leagues biss. Hemmhekk inti jkollok setup sħiħ li l-backroom kollu, dak li huwa boardroom, dak li huwa amministrazzjoni, hemmhekk huwa totalment professjonali. Jiġi totalment. U jekk ħaniġbed żewġ konklużjonijiet, naħseb l-ewwel konklużjoni kif nara l-affarijiet jiena huwa li il-progress l-avvanz ma sarx b'mod holistiku, ma sar b'mod spezzettat. Jiġifieri dak li huwa li għandu x'jaqsam mal-futbol mill-għawb, hemmhekk libna l-professjonaliżm, il-kumplament. Le, u t-tieni parti, għaliex inti għedt li nikkritika, minn din nipprova nikkritika b'mod kostruttiv. Kemm għandna napprezzaw dawn in-nies. Kritika importanti. Bla dubju, il-kritika huwa essenzjali li ssir għax jekk ma nikkritikawx mhux nibqgħu fejn aħna mmorru lura. Huwa biss bi kritika kostruttiva li nistgħu mmorru l-qudiem, però fl-istess nifs li nagħmlu l-kritika nemmen ukoll li għandna napprezzaw minn fejn tlaqna, fejn qegħdin, fejn sejrin, u wkoll napprezzaw f'dan il-każ l-armata ta' nies volontarji illi għandu kull klabb li dawn in-nies ma jitħarsux, anzi jidallu jdihom fil-but tal-klabb li tant iħobbu, u jekk aħna bħala nies li nħobbu ħafna l-futbol Malti għadna nistgħu immorru naraw il-futbol mill-għawb u apparti minna grazzi kbira għal dawn in-nies. Però naqbel ma' Edward kemm nixtieq li jasal iż-żmien illi il-futbol Malti ikompli jevolvi u il-livell il-qabża l qudiem li rajna dak li huwa professjonaliżmu, dak li huwa playing u coaching staff, nibdew narawha wkoll l-istaff l-ieħor li kif diġà qed jagħmel ix-xogħol tajjeb ħafna, però sa issa b'mod volontarji. Però ħanistaqsi lilek, Memeo. Il-fatt inti għext ħajtek, xaġa nammirak, għandna xahar. Għandna xahar inta għalik. Tħobb il-futbol kollu. Nħobb il-futbol Għandna xahar huwa xi ħaġa li dejjem minn fih. Kont taħt president li ġab il-Manchester United li f'daqqa waħda kien hemm majta kbira fuq in-naxxar li ħajkunu wieħed mill-aqwa teams, però jispiċċaw kollox. Illum Edward hawnhekk, sorry Edward vera metlekx sa ngħidha ma ħajkolli ngħidha. Ġanattat minn saqsih kif sejjer jew inti, kif semna li ġanattat saqsih.
U dis-sena rabat naħseb li naqra ħjar minħabba li ġiet persuna jider li aktar moħħa frisk. Jiġifieri il-futbol Malti kif qal Ġana Tard, ekku irid ikollok wieħed moħħok frisk, intom in-naxxar kellkom tim tajjeb, għandkom tim li tħobbuh u tissistu għalih jispiċċa l-President, spiċċa. Jew jiġi xi ħaġa kbira ma ħajib hemmhekk. Ara il-ħibs qed jaħdmu tajjeb. Ara l-ħamrun qed jaħdmu tajjeb. Il-belt qed jaħdmu tajjeb. Hemm li bdew jaħdmu tajjeb. Però semmejt l-attimijiet li huma meqjusin fost it-tlieta. Manka ħassab qed jistenna li ħajbda tajjeb daqqa waħda. Imma mbagħad mhux kulħadd għandu l-fortuna li jkollu l-istess struttura u jiena naqbel miegħek il-futbol Malti għal ħafna snin. U forsi hawnhekk jidħol punt li semma Edward ukoll dejjem iddependa mix-sugar daddy u da jkollu l-volontirji. Fallaw il-business. Ħafna drabi jiġri hekk, ġifieri sfortunatament ħafna mit-timijiet ikollhom dik il-naxxar step meta ċezzam mit-tabona semmejtu l-ewwel kellna kontu timleħu il-ground. Tibu għalhekk deġarna mill-ewwel. Ma dak huwa żmien ieħor ukoll buż ma nistgħux inkomplu nqabblu ma' dawn l-affarijiet. Ma jiena nimlew rridu grounds. Irridu nimlewhom imma timlihom il-grounds billi inti kif qal tajjeb Ġan tara klabb li qed jimxi b'mod strutturalment differenti il-belt, orrejt il-belt, iktar timli tella nies. Imlew għax irnexxielhom jagħmlu l-klabb strutturat b'mod kważi perfett. Ġifieri il-belt illum il-ġurnata m'għandek sugar daddy, għandek nidem intelligenti fit-tmun li qed imexxi bl-irwol. Għandu Ma nafx flash sugar daddy minħabba li anzi mhux taf. dak huwa Is-supporters minnhom li dawn jaħdmu mod normali mhux xi business people joħorġu 500. Kull darba. Sponsor klab tagħhom. 500 euro mhux. Però again mhuwiex parti mill-tfal ta' triq daw. Belt nafsadem kellhom dik l-element ta' komunità. Mhux daqshekk, supporters. meta tirbaħ imma biss. Imur bil-bord baqgħu bus sorta Waqgħu sentejn u tlieta. u aċċettaw il-bidla mal-ewwel, I mean. Umma uniżim ma kienx imrew il-għaw ta' Dak huwa l-med. Riflessjoni ta' support ta' Malta, naħseb jiena dik xi darba l-ħamrun jerġgħu jispiċċaw dik is-sitwazzjoni sifru naraw ground. Sajt tal-ħamrun. ukoll kienu neżlu Fimti. u anke l-Furjana kont ważiddu għax int Furjanis mhux hekk. Però għandi daqsxejn ta' polemika fil-familja, dejjem hekk trabbejt jemx. Nsirem il-belt u Taġġa. għammem il-Furjana, allora tipo dejjem kellu dik il-firda. Għax ħanejlek inti hemm ngħidilhom. Il-belti fehmija. Dejjem kont tal-Furjaniżi. Ma Ma tiżżewġu l-xulxin. Jiena joħdu l-om nisbaħ nisa. Il-Furjaniżi jisbaħ mill-lider. Għax kollu jaħdu l-om nisbaħ nisa, jiżżewġu l-om il-nisa Furjaniżi. Għax naf ħafna, Nasproba għadweta xġibri fl-inkwieta. Inti mizzewċ? Mizzewġ. U xini? Franċiża. jiena ħanoqgħod kwieta x'għandek trainer tiegħi tal-ġim. Min il-trainer? So ħanoqgħod kwieta. Palessi għat mal-kurs għabdari. Tafdax. Le. Fattin, dejjem nsaqsija kif mar Martin illum għalli nuħu l-feedback tagħha li kemm hemm xi ħaġa la mhux appoġġovni. Imma il-Malta x'għandna biss l-amministrazzjoni issa donna qed nafsu fuqha bdejna mill-MPR. Organizzaw il-lig tal-Premier. Tajjeb, naħseb li hemm bżonn issa li norganizzaw mill-nies il-fuq. Krem xi ħaġa li norganizzaw mill għax minn hemm jiġu nisilgħu tagħmel. Però ara parti mis-sigriet tal-MPL, naqsil mhux kif nagħmel affarijiet jiena, huwa il-fatt li hemm nies fit-tmexxilja li huma tajbin ħafna. Huma tajbin ħafna kemm f'dik li hija organizzazzjoni, kemm f'dik li hija kummerċjalizzazzjoni tal-brand tal-MPR. Però mbagħad hemm xi ħaġa oħra li rridu ngħiduha, fi żmien li l-kampjonat Premier kienet jiġi organizzat mill-assoċjazzjoni, l-assoċjazzjoni fuq il-plat għandha ħafna. Għandha timijiet nazzjonali fuq il-livelli kollha u kull forma ta' kampjonat possibbli.
Meta mbagħad min-naħa l-oħra inti għandek il-Malta Premier League li għandek focus totali fuq dan il-kampjonat, dak qed jirrifletti issa lura fil-qabża li kien hemm fil-kwalità partikolarment nerġa' ngħid dik li organizzazzjoni u kummerċjalizzazzjoni. Dik hija parti minnha. Jiġifieri jien nixtieq nara li fil-snin li ġejjin il-mudell tal-MPL jiġi replikat minn diviżjonijiet oħrajn. Għaliex fair enough, il-potenzjal ta' l-elit tal-ogħla kampjonat fil-pajjiż bid-dubut rispett mhuwiex f'diviżjonijiet oħrajn. Però fl-istess nifs ngħidlek illi nemmen li l-potenzjal ta' diviżjonijiet oħrajn illi jagħmlu qabża l quddiem fil-kwalità qed hemmhekk. Għandek raġun fuq għadi, imma l-fattu li Ingergru tisma' ħafna għax jgħidulek, jgħidulhom jibdu mis-sena l-ogħla. Ingergru għax il-luliedna ma jilagħbuhomx. In-nies qegħdin sponsors. Mela jien intik, ma nafx kemm iħallsu nies, imma min ħallas 800 għandi mhux sena, ma nafx. Darbek smajt. Iħallsu ma nafx kemm fis-sena, u dawn ma jaslu qatt fit-tim kbir. Dejjem Challenge League jew inqas, jew xejn. U di wassal għal fatt li t-timijiet ta' Under 21s tim nazzjonali konna qed nitkellmu qabel. U anke iżgħar mhux qed ikollhom ma iżgħar ikun qed jilagħbu fil-liksaħ, mhux qed ikollhom plejers li jilagħbu fl-ogħla diviżjoni fid-diviżjonijiet l-oħra. Sar għandha tim ma jnex jilagħbu. Għamtex konna tinsemmu l-Under 21s ta' Malta. L-21. Illum ħafna mill-plejers Però un punt importanti ġifieri għax jien qabel bdejna semmejni ftit qabel din irrekordjaw. Għana kollha niftakru dak il-grupp tal-Under 21 li fil-fażi tal-gruppi kien ġabar 11 punt. Ta' Silvio Verna. Dak iż-żmien tal-anqas dawk li kienu jkunu starting 11 kienu kollha jilagħbu kampjonat jekk mhux Premier li kien hemm wieħed jew tnejn kienu jilagħbu fil-First Division. Imma kollha kienu jkunu literalment kull weekend qed jilagħbu futbol kompetittiv lokalment tal-livell. Imma hemm posthom illum. M'hemm tarhom kollha llum. Ħana jgħidlek hija kwistjoni kont ħanid niġi għaliha meta nqabbel l-affarijiet mal-Cape Verde u s-suċċess li qed jagħmlu fil-World Cup. Jien nemmen il-prodott Malti kif kien qabel hemm postu llum. Però is-sistema kif inhi ġenerali qed titfa' il-prodott lura. Issa jien m'iniex expert, m'iniex coach, jiena just supporter. Is-sistema hemm sistema ġibu l-barranin. Il-barranin hija waħda. Il-barranin hija waħda clearly waħda mill-issues, però il-mod kif il-Malti qiegħed jitla mhux il-mod ġust. Però hemmhekk kollha l-opinjoni tiegħi, imma hemmhekk kollha il-kampjonat Malti ta'. Ola bil-barranin u naqbel imma isma' aħna irridu nippruvaw nagħmlu distinzjoni bejn il-livell tal-lig Malti li fl-opinjoni tiegħi naqbel magħkom fil-livell strutturali anke bħala coaching, anke bħala ċertu barranin huwa qed jola l-livell. Issa fl-Ewropa r-riżultati narawha. U rridu l-avvanzament ta' aktar mill-nazzjonali iktar plejer Malti li tela minn nursery, ġifieri waħda mill-mistoqsijiet li kont ħansaqsik fil-verità dwar hija plejer Portugiż, plejer Svediż meta jiġi biex jitgħallem jitla vis-a-vis plejer Malti. Għaliex Zabija naħseb inti titejt għandi kursità fuq għadi l-ħaġa, ħanna nara plejer mill-Portugal mill-Istjamil ta' Portugiż. Nurseries le kont inti. Tibar kont ma' Under 23, ġifieri kont qed immissir kbar. Hemm differenza minn żbenti Malti. X'hemm differenza fl-approach? Fl-approach, għax it-talent tiegħu Ara jiena jekk ikolli nieħu mill-ġiex esperjenzi li għamilt flimkien ġiex pajjiżi totalment biskejjel biskor ta' futbol differenti. Għandek Sweden li jibbażaw ħafna fuq l-edukazzjoni tal-plejer, li huma naħseb l-Iskandinavja kollha jħobbu jifokaw ħafna fuq il-persuna u l-plejer. Daw kemm irridu jmorru flimkien li jħobbu ħafna jamalgamaw l-edukazzjoni, l-akademja u kif teduka l-plejer, kif futbol plejer għandu jitgħallem il-logħba tal-futbol. Portugal, it's a bit of a more mentalita viċin tagħna, ġennu Maltin. Latina mentality. Jiġifieri fokaw ħafna fuq it-technical ability tal-plejer, l-istruttura. Huma jisom Brażiljani da. Brażiljani. Infatti kellna ħafna
ħafna players mill-Brażil, mill-Angola, per eżempju, ħafna promising players ovvjament Polonja tagħhom. Għal Cape Verde, Cape Verde Polonja tal-Portugal. Cape Verde għandhom ħafna players jilabu il-premera tal-Portugal ukoll, ġifieri bħal Estrela u affarijiet daw it-timijiet. Però waħda mill-affarijiet illi ninnota jien, issa di ovvjament ma kritika lil ħadd, hija osservazzjoni li għamilt minn ma tagħmel fl-ewwel esperjenza sa issa. Li il-foka ta' clubs barra Malta f'akademja hija biss fuq kif kemm jien kapaċi jien nallem il-tifel, il-plejer tal-futbol għandu qudiemi, kemm jien kapaċi nagħmlu jilgħab il-futbol. Issa meta nitkellmu fuq kemm jien kapaċi nagħmel il-futbol, ġa tgħidu kemm plejer kapaċi jaqbes il-ground kollu, jew jaqbes 4-5 players u jiskorri għax ħadd ma jipprova jikkrea Maradona u l-Messi u dak u ieħor. U meta kont nosserva l-training, meta kont nosserva l-lobiet ta' daw it-timijiet. Ta' tifel ta' 15-16 sena, isu jkun jaf il-logħba inside out, jaf fejn għandu jmur, jaf fejn għandu jippostja ruħu, jaf fejn. Maħna ma nafux allura dwar il-plejers tagħna. Jien nemmen li daw id-differenzi jiġu mill-mod kif għandna ntransmettu l-messaġġ ta' kif nagħmlu l-logħba tal-futbol, fl-opinjoni tiegħi. Mentri barra jużaw iktar, iħallu iktar il-plejer jitgħallem, iħallu iktar il-plejer jiżbalja, iħallu iktar il-plejer jisaqsi d-domandi. Problem solving jisajbulhom daw raffarijiet. Il-coaches ovvjament minn iktar intis fil-coaching jgħidlek problem solving task. Problem solving. Meta titfal plejer fix-xit, ħajja waqt logħba. Kif ħajfrox minna? Meta tfajt plejer taħt pressjoni frokna pereżempju. Kif ħajfrox minna? Kif ħajsolvija? Min ħajjejnu minn sħalu. Meta Malta kultant għandek it-tendenza li il-coach, għax jiena l-coach, għandek dawk id-drills nagħmilhom. Għamel 1, 2, 3, 4. Meta il-plejer ma titgħallem xejn, għax jiena bħala plejer ngħid jiena nagħmel dak li jgħid il-coach. Fimt? Meta verifika kif inti it-training tal-futbol, il-logħba tal-futbol competition 90 minutes mhijiex id-drill biex nagħmel coach, dribilja mal-pom pereżempju xutja, x'il-logħba hija differenti, l-logħba hija toħroq differenti, xenarji differenti. Allura minn dak l-aspett ngħid li aħna lek bqajna għadna daqsxejn lacking fejn jidħlu dawn l-affarijiet. Tidħol tattika fejn tidħol understanding tal-logħba. Inna li kultura. Il-pressure, l-intensità training kuljum għal-qatla. Jina għased memeli diskusa tijak. Il-kultura. Għax m'għandniex kultura ta' m'għandniex kultura ta' futbol li jaraw it-television. Anka li jista' kultura. Mimma jiġix il-ground jaraħ minn fuq it-television il-futbol Malti. Mela kultura hemm. Kultura hemm. X'intara il-Furjana Repulli hemm l-ewwel Furjana ma semmejx il-belt għax il-belt dejjem jimrewa, il-ħamrun. Kultura ta' futbol, ta' kultura ta' kif jitraw. Kultura ta' futbol, aħna kull xin. Aħna morda fuq il-futbol. Futbol. Iprofa daħħalhom fil-ballet subin, m'għandek ċans, barra ballerini kollhom is-subin. Ġifieri, aħna l-futbol hemm qiegħda, aħna imma rridu. Jew il-missirijiet għax aħna hemm il-problemi, għax anke meta kont qabel fil-tim tar-Rabat fiż-żgħar, jiġu l-missirijiet iva kulħadd Maradona, it-tifel tiegħi. Iva, tassablu xel dak ix-xutja, bisom ix-xutja, ħajskorja tiegħi. Le, il-bieraħ rajnijhom, mhux il-bieraħ dil-ġimgħa, il-Belġium mas-Senegal. Hemm minnhom dak tiskorja tal-Belġium. X'ismu? Insomma, jiġġieled ma' Trossard. U jagħtu fil-ground, però wara xi skorja Trossard mar ġirja jagħnu. Għax jistgħu ma jaqblux mela le passjoni. Għassannu jagħmel passjoni, ma mbagħad mar jagħnu. U semmejt qed issemmi ovvjament il-ġenituri. Fejn kont jien, il-ġenituri laqqas biss kemm jitħallew jaraw il-situations ta' tfal. Ħafna mill-coaches jgħidu għamemme u inti taf. Kont fi kumitat tan-naxxa. Ħafna mill-coaches kollha jgħidu għax il-ġenituri jindaħlulna. Il-ġenitur. Fin-ners. And development. Min kien irid iwassal it-tfal tiegħu għat-training, għax ovvjament ħafna mid-drabi. Għandhom jitilqu l-barret senehom fil-karozza. Il-dak tagħhom inti drop jgħid it-tifel,
Erġamu, reġa l-applikazzjoni nofs wara. Ma tistax toqgħod. No. Il-bira, U Malta ċoċata, f'Malta ħanejdlek, il-bira kont l-isla. U l-bira kien hemm il-training. biex ma jirix l-Italja b'dil problema għedha mukur. Ejwa, Le, biex ma jirix l-Malta. il-bira kont l-isla. U kienu qed jitrenjaw il-tar-regatta. Kellhom anka tfajliet jitrenjaw ir-regatta, ħadd peċi. Fin-nofs għaddejjin għatnax il-mara tiegħek bil-kajak fil-fatt jgħidu la toqgħodniex fin-nofs għax qegħdin inkejlu il-dritta. Tifhem? Interessanti. Ikun hemm plejer tal-futbol kira palisna sejt jissu għajja tibużu xejn tagħmel raw. Għalli fil-karozza ta' xejn tagħmel jien. Għalli kabanna sabiħ li jisru għetlu jiva xad. Għalli taf xejn nagħmel jien. Għalli għandi t-tifla titrenja. Għalli ma unoħx ħdejja nuqqas fil-karozza. Kienet vera. Daku. Għadu jilqab, Għalli nuqqas fil-karozza. Saqqa ġibbittiqa. Tifhem minn tutek. Għalli qed nistenna. Zomma Franz. U ma għaċi għajjat. Dit-tiflejja. Xi ġifieri ħafna drabi. Għaxu trenja l-futbol. Però mbagħad inti għandek sitwazzjoni jew ħadd iġib il-ġenitur li jkun prudenti u jżomm lura jew inkella, pereżempju t-tifla tiegħi qiegħda fid-disciplina tal-ġinnastika. Hija policy tal-klabb li minkejja li fil-gyms fejn jitrenjaw hemm post fejn jkun hemm l-ispettaturi, waqt it-training ta' tħall ma jkunx hemm ġenituri. U jiena nemmen illi fil-waqt li inti bħala ġenitur tieħu gost tara l-ibnek il-ġintek. Pero in-naħa l-oħra tal-munita, il-coaching staff, irid ikollhom il-kumdità li mingħajr ma jkun hemm dawk is-sitwazzjoni awkward għax inti meta inti qiegħed fil-futbol. Kwalinkwa disciplina sportiva, inti kultant tkun assertiv, mhux arroganti, mhux aggressiv, assertiv. Issa sfortunatament jeżistu ġenituri li forsi huma sensittivi żejjed lejn uliedhom. U din ħaġa di allura f'sitwazzjoni bħal dik li tal-linja, però ħana ngħid xi ħaġa wkoll. Għal dik li kienet jirreferi għalija Martin iktar kmieni fuq kultura. Jekk kan nitkellmu fuq kultura sportiva f'Malta, partikolarment kultura ta' futbol, għandna kultura li għandha eruq kbar u fondi. Ġieli meta inti tara id-dati tal-fondazzjonijiet tal-klabs lokali sewwa imorru lura għal bidunet tas-seklu li għadda. U mhux biss, jiġifieri l-imħabba ta' supporter Malti għal-futbol, per eżempju, l-eqdem Manchester United Supporters Club fid-dinja qiegħed f'Malta. Qiegħed f'Malta d-data tal-fondazzjoni tiegħu. Se nsemmi klabb wieħed għaw numru kbir ta' klabs partikolarment ta' timijiet Ingliżi u Taljani li daw kollha bil-membri tagħhom, bil-following tagħhom. Jiġifieri aħna għandna ħafna kultura sportiva kważi għax aħna Latini, il-futbol li huwa kważi huwa reliġjoni. St. George's qabel Milan inti. Però hemm xi ħaġa li ma naċċettax, ħafna drabi ngħidu kultura, fis-sens għax aħna m'għandniex kultura sportiva, aħna l-attitudni tagħna nitkellmu fuq l-atleti. U jien ma naċċettaħiex. U minix ħanħalla hawnhekk tu fih mal-arinġ, imma jekk inti tara jiena barra il-futbol partikolarment insegwi żewġ disciplini oħrajn li huma rugby u li huma l-water polo. Illi irrid ngħidha bħala sodisfazzjon illi tagħna r-rugby u l-water polo fuq livell ta' nazzjonal tal-irġiel qasqatħlhom niha fil-futbol. U hemmhekk inti tara partikolarment fil-water polo iż-żgħażagħ Maltin li hemmhekk jeċċellaw bil-kbir hemmhekk, dawn huma kollha jagħmlu sagrifiċċji kbar għaliex il-faċilitajiet, ir-riżorsi li għandna fil-water polo paragonati mal-futbol laqqas jibdew bażikament kulħadd jitrenja f'żewġ postijiet, f'żewġ pixxini partikolari, ġieli daw jitrenjaw fis-sigħat bikrin ta' filgħodu jew tard filgħaxija u r-riżultati juru. Mela dak huwa żagħżugħ Malti illi għażel disċiplina ta' water polo u mbagħad għandek żagħżugħ Malti illi għażel disċiplina pereżempju tal-futbol. U jien le ma naqbilx ma' min jgħid le ta' min jażel il-futbol m'għandix l-kultura jfittex ċertu kumditajiet, ma naqbilx li b'mod ġenerali jiġri hekk. Jiena minn żmien ngħid u nagħmel programm bidejja fuq il-PBS ta' sport għawdex. U ndur id-disciplini kollha barra l-futbol.
dak il-programm qiegħed dwar id-disċiplini kollha sportivi barra l-futbol, għax imbagħad hemm ieħor tal-futbol li mhux tiegħi, tal-istess kumpanija ma mhux tiegħi. U jien dak li nara għandek il-pixxina state of the art li għadha fil-bniet. Tawdex. Xarabat. Għax maġbin kemm sabiħ. Mur tiġġennen. Il-biċċa mhix dik. Għala, dabba għed nitkellem ma' wieħed mommu missieru u dan vera mort Scotland miegħu irrappreżenta l-Għawdex, tifel ta' 13 sena u tal-għaġeb għal 7 minħabba kien naqra sar mill-ieħor ma ħadirux. Għal 7. U ta' 7 xil-pul tiegħu l-ieħor wassal 7 qablu. Ma ħadlux il-medalja tad-dib. U għetlu issa għandek il-pixxina x'bin. M'għandekx għalfejn titla fil-5-6 ta' filgħodu mobbok jew missierek Malta. Għandi xorta ta'. Għatlu xorta pixxina bħal din. Għalli u l-coach. Għalli l-coach Malti tiegħi ma jitlax hawn. Jellallu problem. Ġifi hemm problema oħra, hemm unbelievable. Għadin mhux kultura sportiva ta' tifel u dejmu l-iskola. Ommu ġiet għat issejjara ġej wara l-pixxina fis-6 ta' filgħodu u jagħmel homework fuq il-vapur. Dawxin kollha hekk, kull tip ta' disċiplina. Għandhom dik naqra iktar diffikultà biex. ħafna. U ħafna minnhom tittammerhom. Biss jiena ħafna minnhom ma jibqgħux Malta fil-futbol li għaxhom morru Għawdex għax jgħajjew. Biss ħanerġa' immora s-suġġett. Li bdejtu issa Għawdex u Malta. Iwa. Issa ħanejdu Malta mal-pajjiżi żgħar oħra. U fil-fatt fuq di kont ġej, kont ħanabbinhom fil-kien. Għax fil-verità il-futbol jibqa' l-ikbar sport. Ġifieri aħna tinsegwu jien għandi rispett lejn l-isport kollu ħobbu kollu. Kważi l-Olympics nħobbhom daqs il-World Cup, però aħna bħalissa f'kull rokna ta' dik kulħadd jitkellem fuq il-futbol. U x'qed jiġri fil-World Cup. Ġifieri qed nibqgħu naraw nazzjonijiet żgħar li qegħdin jikkwalifikaw, qegħdin jagħmlu n-nazzjonijiet tagħhom proud, kollha kemm aħna u hekk xi darba nixtiequ ngħidu aħna. U l-Italja m'għaddewx. Imma l-Italja vera, imma ngħidu aħna. Kultura tal-futbol daw. Għal xiex għadna hemm. Ġan, 4 snin ilu jew 8 l-Iżlanda. Darba Cape Verde. Isiru ħafna paroli, bda minn l-ewwel wieħed jien fuq Facebook. Għax inkunu nixtieq li nkunu hemm aħna flokhom. Nistgħu xi darba noħolmu, nistgħu xi darba forsi il-paraguni aħna l-Cape Verde. 125 sena fil-futbol. Xi darba fejn nistgħu naslu l-iktar fil-futbol. Jiena m'iniex coach, jiena just supporter. Ma nistax nitkellem fuq tattika, ma nistax nitkellem fuq x'differenzi għandhom jagħmlu. Jien just nixtieq nara lil Malta li xi darba inkunu hekk. X'taħseb li forsi xi darba għad ngħixu ħolma simili dak jew ħanibqgħu f'dawk it-tip tal-livell. Ovvjament hemm id-differenzi biex issemmihom. Differenzi kbar, inti staqsejt għandix nibqgħu noħolmu, Alla ħares ma nibqgħux noħolmu. Kif għattajjeb inti wkoll. Dejjem nitkellmu fuq il-futbol, għaliex football is the beautiful game. Ġieri jinsemmejt żewġ disċiplini li jogħġbuni ħafna. Ma jogħġbunix ta' il-futbol. Il-futbol tant hija logħba li fis-sempliċità tagħha hija tant sabiħa illi għalhekk di titraxxendi kwalinkwe parti tad-dinja, għalhekk di titraxxendi kwalinkwe ġens, kwalinkwe razza. Il-futbol għandu xi ħaġa kważi hija maġika. Issa xi darba naslu, nittama li xi darba naslu, issa jew ħajkonna xi intraprendituri tal-futbol tipo Gianni Infantino li kompli ikabbar u b'xi mod nitlu b'dak Li I don't mind, joħodha kontrija minn irid, I don't mind. Iva, jew jista' jiġri wkoll illi l-konfederazzjoni li nagħmlu parti minnha l-UEFA tagħmel tiers differenti u hemmhekk aħna nkunu ma' pajjiżi tamparna imma li jkollna xi fast track, le s'issa mhux qed isseqgħadsi bil-kontra, li jkollna fast track li nistgħu naslu, nittama li jiġri hekk. Ara, jien meta nibdew insemmu
pajjiżi li għandhom popolazzjoni relativament żgħira bħal Cape Verde, l-ewwel vera nieħu gost għalihom. Li vera nieħu gost meta narhom jaslu. Jien jew għandi simpatija mal-underdog, jiġifieri daw tgħidx kemm nieħu gost għalihom. Ma nżomm ma' ħadd, m'għandux tim favori. Jiena Jiena nieħu gost pletineri fejn bissa. Però Curaçao. Għandhom pools place enormi fl-Olanda. inti tiddiem tara, inti tiddiem tpoġġi l-affarijiet f'kuntest, jiġifieri ħanibdew minnha. Aħna bħala Malta qegħdin fl-iktar fażi tal-gruppi challenging possibbli għax qegħdin fil-UEFA. Fil-fatt laqqas Mela dik diġà Serbja ma daħlu biex tara kemm diffiċli l-UEFA biex tidħol. Eżattament. Mela dik huwa diġà l-ewwel argument. Issa jekk ħanamlu xi paragun pereżempju mal-Curaçao irdu npoġġuh f'kuntest illi dan huwa pajjiż li fil-verità huwa dipendenza fuq in-Netherlands, fuq l-Olanda. U għandek numru kbir ta' players hemmhekk illi m'għamluhiex mal-Olanda sa l-Olanda li minn fatt li b'sorpriża ġew eliminati. Jekk inti tara rankings tal-FIFA tinduna l-Olanda kemm qegħdin il-fuq. Jiġifieri anke jekk dawn ikunu bħala players. Laqqas qatt jistgħu jħolmu li jkunu fl-iskwadra li kienu fl-starting 11, jekk dan mbagħad ħajmorru lek ma' xi pajjiż kolonja u dipendenza bħal Curaçao, ovvjament għandek diġà ċertu kwalitajiet hemmhekk. Però mbagħad biex nagħmlu l-argument sieħ, imbagħad tinduna li meta inti tolli l-livell tiegħek, dawn pajjiżi mbagħad għamu l-okkażjoni. Daw għamu l-okkażjoni ġil ma marrux fil-fażi finali ta' tazza tad-dinja u ġew umiljati. Ma ġara xejn. Naraw, għażiżhom magħhom. Imma mbagħad ngħidlek waħda ġana x'inti intom kollha taraw Facebook u li tkun nies suġġieri kien hemm is-sand ikun neħħewa, kien hemm paġna tħażżex it-tim. Semmejni għal-ġimgħa l-oħra fil-verità. Imma ħanejdu di. Mela għax Malta qed nużaw players li bħal daw inġibuhom bħal Teddy Tewma, bħal Xaref, Cardona li ma jafux għas fejn kienet Malta forsi bużnanniet daw hekk għamlu ta' ġifieri, daw hekk għamlu. Imlew 11, aħna mlejna 6-7. Għasalna 6-7. Però it-tajjir li tieħu l-MFA bil-barranin x'narawhom jagħmlu ma' dak Maltin. Ngħidu wadin jew le. Għax ġustament l-istess nies li qed jgħidu nixtiequ nkunu bħal Curaçao. Nixtiequ Nkunu l-istess nies. Imma ma rridux wieħed jgħix Franza. Jiena sinċerament nixtieq insib bilanċ fiha. Jiena kieku jiena eżempju l-lik tal-Cape Verde. Il-lik rajt il-final tal-lik tagħhom, il-lik Malti huwa ħafna iktar superjur. Tim nazzjonali. Il-Cape Verde qed ifalli fil-futbol hekk jew le. Għalhekk qed ngħid, lek tissib bilanċ bejn fiha l-biċċa, jiena nemmen l-ewwel net tiġi mill-FIFA lill-FIFA tagħmel guidelines naqra iktar stretti. Id-dnanniet bużnanniet għalija jiena ma jagħmlukx, ma nafx. Għala biex dan ikkompetu għana. Jien mhux qed ngħid li ma naqbilx ma li qed isir ta' ġifieri. Jiena nemmen li it's an easy way out. Hekk ħanoqtlu il-Cape Verde jiena naraħ li t-talents ta' Minu tajjeb jira. Bħalma qal il-ħadd id-darba l-oħra. Hija kien tajjeb la. Michael Mifsud kien tajjeb u la. X'kemm kien tajjeb u la. Għadhom jħorġu players dawk il-livell. Nantum. Imma mbagħad l-ewwel imma dik tirrifletti again u marru lura fil-klabs. Biex hekk aħna jekk il-klabs jġibu l-barranin biss u l-Maltin mantanu ċanu. Il-problema hija mhux għax in-nazzjonali, mhux għax qed inġibu players minn barra biex jirrappreżentaw il-pajjiżna. Kif nifhem ma dejjem. Bħala it's a short term strategy biex l-ewwel fl-opinjoni tiegħi nibqgħu Allura Cape Verde għamlu short term strategy, Edward. It can be. Issa daw jista' jkun jgħaddu 10 sena għażin kun smajna bihom iktar. Jista' jkun. Possibilment jistgħu ma jgħaddu 10 sena wara jerġgħu jirrikrutjaw setta players oħra tajbin biżżejjed Iceland ma smajniex iktar bihom. Minn 2018. Ma Iceland kienu koll Islandiżi, kollha ħarġu mill-Islandiżi. Però dak huma ideat u ideoloġi differenti. L-Iceland fukaw fuq il-player development fil-pajjiż. Tellaw crop eccellenti biex però mbagħad ma rnexxilhomx iżommu dak il-livell. Appuntu, għax inti isma' dan mbagħad kienu pajjiżi kbar, kienu mill-Belġju, illi qabel ma kienu kellhom il-Golden Generation. X'kien qed jipproduċu? Il-Ġermanja
Fit-2000. Batew imma għadhom hemm. fil-Belġju. Ma Kienu la Fistajx fil-Belġju. li għadhom fort. Però għadhom hemm, però l-Belġju għadni, ma nixtiex niddiskuti l-Belġju. Probatik kemm realtà tal-futbol. Naħseb jekk hemm realtà ta' futbol għax semina Cape Verde u rridu npoġġuha f'kuntest, jekk hemm realtà ta' futbol illi bħala kontinent qegħdin sejrin from strength to strength, huwa żgur il-kontinent Afrikan. Jiġifieri Jaħasra naqra iktar l-isfel konna nalagħbu ma' Spongeboks. dak kien hemm head coach ta' tim nazzjonali famuż illi n-nazzjon tiegħu m'għaddiex u kritika illi xiġifieri mill-Afrika timorru 10 pajjiżi. Sewwa, u risposta ħada waħdu, għax 9 minn 10 għaddew mill-grupp. 9 minn 10 għaddew mill-grupp. Jiġifieri fatwalment, hawnhekk qegħdin naraw kontinent illi qed jipproduċi kwantità tremenda ta' players illi jilagħbu f'kull livell partikolarment fil-kontinent Ewropew ibda mit-top leagues. Jipproduċu ġan, imma jew players li għandhom nisel Franċis jilagħbu ma' Le ta' inti għandek żewġ binari, probabbilment inti għandek perspettiva ukoll għaliex ħdimt nimmaġina kemm l-Iżvezja u kemm il-Portugal irnexxilek tiltaqa' ma' players Afrikani u hemm żewġ binari kif jaħdmu. Għandek dawk illi jitilgħu mill-pajjiżi Afrikani, mill-Ghana, mill-Niġerja, sew minn kwalunkwe pajjiż. U mbagħad talent scouts ta' relattivament żgħira ta' 15, 16, 17. Apparti li hemm ħafna clubs mill-li tinsemmu jkux Li għandhom partnership. Li għandhom partnership ħadaw it-timiet mill-Ivory Coast, mill-Niġerja. Issa semmejt l-Ivory Coast. Ivory Coast mbagħad Ivory Coast u Cameroon sewwa li dawn huma ex kolonji li daw ħafna minnhom għandhom min qed jgħix Pariġi, min qed jgħix Brussell, it-tsija daw jiftħulhom it-triq u ta' eta żgħira imorru f'pajjiż Ewropew ikollhom ċittadinanza doppja għax marru ta' eta żgħira hemmhekk u fil-fatt il-bieraħ il-Democratic Republic of Congo sewwa daw kellhom difensur ċentrali Twanzabe sewwa u mal-Fasharon Van Bissaka. Dawn it-tnejn li huma għamlu numru ta' stima Manchester United. Dawn it-tnejn li huma tnejn kellhom il-possibilità li passaport Brittaniku setgħu jilagħbu ma' tim nazzjonali Ingliż. Jiġifieri bla dubju ta' xejn il-kontinent Afrikan dawn iż-żewġ rotot li tinsemmi preżentament huwa l-ikbar sors, l-ikbar font illi qed jipproduċi players illi qed jilagħbu fil-kampjonat internazzjonali. Kważi huma timexxu il-top 5 leagues pereżempju. L-scouting fejn petimon iktar. Mhux is-South America naħseb kif qed tgħid inti l-Afrika. Sabiex nerġgħu mmorru għall-punt ta' qed nagħmlu għażin li qed inġibu daw t-top players li jirrappreżentaw it-tim nazzjonali. Jena fl-opinjoni tiegħi diment li players sakkin namlu tiegħu il-bużnanna whatever, dik relevanti. Jekk il-player huwa kuntent jirrappreżenta, jekk il-player huwa kuntent jilagħab għat-tim nazzjonali Malti. Why not? Xejn daw il-players mhux qed jilagħbu Wasalna 5th, 6th division. wasalna fi żmien li nieqfu l-umanità tieqaf tgħid għax dak għax jien niftakar meta kont żgħir ilu nara ġvintu żgur kont ma twilettux. Ara dak kemm hu bjont qisu Ingliż. Illum tara Rashford tgħidu qisu Ingliż, għax Ingliż. Jew inkella qisu Żvediż, qisu da. Tispiċċar. Id-dinja bidlet. Id-dinja nbidlet, id-dinja saret m'għandux x'aqsam imbong. Huwa iswed, però Malti jitkellem bil-Malti iktar minn ċertu Maltin għax ikunu ġejjin minn ċertu skola jdu jitkellmu bl-Ingliż fil-intervisti. jew l-imbong f'opinjoni Le għax il-Belgis, biex għalek qed ngħidlek semmejt taħwija. Hemm oħrajn. U fil-verità jekk tara l-squads, l-aħħar darba rajt l-squads tal-1970. Eżempju, il-players tal-Brażil kollha jilagħbu l-futbol. Forsi kien sabiħ tiegħu hekk li għandek l-iskola m'għandekx skola Brażilja, għandek ġurnata. Il-futbol ġi globalizzat u għalhekk it-timijiet rasqu viċin xulxin. Għax illum labu l-logħba, pereżempju jien naħseb bidlu ħafna mis-sistema fl-Ewropa kollha mhux fid-dinja. Naħseb darba minnhom ħadd gruppi tal-Gozo Sports Board. Innexxielu ma ninsija għaddi. Innexxieli Games Boot. Innexxieli nagħmel kellimt dak iż-żmien kien komodini kakija tan-nazzjonalisti hemmhekk fil-Parlament Parlament Ewropew. Ewropew.
U kien hemm Marlin Mizzi Mizzi tal-label. U kellimtom it-tnejn. Qedtilhom għandi kumitat tal-Go-To Sports Board u nixtieq li ttellawhom bħal meta ttellaw tal-partit jew waħda mħalti. Ittellawhom 3 ijiem il-Parlament Ewropew u tlaqqawhom mal-Sport Department temmek. U tawhomna u l-10. Mun 10 b'xejn. Tifhem? Żewġ partiti u l-10 mħaltin kienu. U hemmhekk laqqawna ma' wieħed mill-kummissarji li juħsib l-sports, kummissarju Ewropew. U da kien general manager fi żmien tal-Barcellona. U laqqara. U għalilna li Ministru ta' Spanja tal-Sport, mhux Barcellona, ta' Spanja. U niftakar dawwanek ma' mejda, għalilna aħna kull ma ħdimna bħala Gvern Spanjol li nibdew miż-żgħar kull tip ta' sport, akkademji f'kull tip ta' sport. U naħdmu minn meta jkunu żgħar, minn meta jkunu tfal, u noħolqu l-aqwa nies sportivi fid-dinja. U hekk saru. Għarhom, futbol u anything li jilagħbu, tennis, kollox jirbu. Sammu mal-identità tagħhom. Dik. U dik vera kienet importanti. Kien grazzi għal żewġ membri parlamentari Ewropej li ma ħarsux lejn nazzjonisti u laburisti, waħda minn kull naħa, u taw ċans jintlabtom u tawuna. Għax imbagħad tagħnu kien hemm waħda kienet direttriċi ħadeħsieb l-isport fil-Ministeru tawdex u fil-fatt bdejna grazzi wkoll għal Kevin Azzopardi tal-Reims illum. Tajjeb, bdejna mmorru nagħmlu tal-pajjiżi żgħar kejknin immorru nagħmlu sports kien mhux Malta għawdex. Malta ma jistax Għanisċa mill-pajjiżi żgħar ngħid prosedur tal-basketball li rebħu l-lob tal-pajjiżi żgħar in-nisa u l-irġiel. Iva. Dol ngħidu l-rebħu Ġoġi Bilder. U hemmhekk ukoll ġiet nifmoħħi. ħadna 3 medalji, 27 pajjiż. Kien hemm waħda dak jiġu mal-islands iż-żgħar, il-Faroe Islands. Tajjeb, kien hemm huma. L-Ivory Coast kienu hemm ukoll. Ġew bit-tim tal-futbol, kaxkur kulħadd. L-Ivory Coast. Ivory Coast. 27 pajjiż. Imma tieħu gost tara rawċi li m'għandhom ċans qas Malta. M'għandhom ċans. Tifhem. Mek għandek kwistjoni ta' insularità doppja. Sorry, ma forsi m'għandix taqsa. Keċċa biħa. L-opportunitajiet inti tipprova toħodhom koll. Aħna pajjiż li tengot opportunitajiet. Fit-triatlon rawċi li kaxxu kurru xejn. Aħnejlek maħniex pajjiż bħal ħadda għal ħafna Afrikani li qed issemmi mhux third country nation illa hekk hawn ir-resources. Ġifieri atlet għandu ċans jilu dak li jixtieq. Ġifieri kwalunkwe resource at this point huwa tajjeb. Il-problema jiena nibqa' ngħid li id-development ta' tfal kemm tissapporti toqgħod bil-qiegħda pereżempju. Jiena dik hija waħda mill-ikbar issues kemm klabb ħajjati ċans il-tifel Malti. Fimt? Jiena dik hija. Però dan huwa dejjem point of debate. Għax mhux qed nagħtuhom. Il-ħaġġ telef rasek. Hija għandu punt, però minn naħa l-oħra. Għax inti tiġi. Titkellem ma' players ma jitkellem. Tifel tiegħi ma tilabux tin ir-release. Taħ ir-release biex imbagħad ħadu third division. Alla ma l-ħibs it-tujla u third division. Ejja vera, kien punt tajjeb, smajt. Ta' tiġi minn parent education ukoll li mawx hawnhekk għamada hija inesistenti ta' tinsanejru kemm ta' tifeljien. Għadat nitkellmu fuq l-istess affarijiet, ma kienx hawn parent education. Meta nitkellmu fuq għax it-tfal ta' mhux qed jingħataw ċans. Imma fuq li ma kriterja ngħidu għadi. Mhux qed jingħata ċans it-tifel. Fuq bażi li di importanti li nsemmu dawn l-affarijiet. Ma tarajdu it-tifel dejjem mhux qed jingħata ċans mal-kbar jew whatever, imma fuq li ma bażi għax jien it-tifel tiegħi ħallaslu l-miżati għax ħallaslu żraben kemm fin-nursery. 12 sena, xħallastu z-zarbun, u xtrajtu l-basket u l-kiets u xħallastu biex jisifer. Jew għax ħaqqu b'dimertu bħala player, bħala developmental player. Minu tajja pjela. Dik tittamel il-distinzjoni. U l-punt fil-fad ġun li għamel il-ħaċ naqbel 100%
l-ar dis-servizz li se jagħmel ġenitur lill-ibni u lill-bintu huwa li jtieħ dak li ngħidulu self-entitlement. Il-fatt illi inti ħdimt għal xi ħaġa m'għandek l-ebda garanzija għal suċċess. Tittaħdem kull ġurnata għaliex illum inti tajjeb ħafna. Però għada ħejġi tibel ieħor iktar motivat, iktar għandu kilba, iktar preparat u iva jilapu. U mhux tilab int. Inti bħala ġenitur trid tagħti direzzjoni lill-ibnek jew lill-bintek biex ikunu l-aħjar verżjoni tagħhom infushom. U nerġa' ngħid mhux self-entitlement, u nerġa' ngħid naqbel 1,000,000% mal-argument li għamel il-ħaġġ għaliex inti b'mod tista' inti tmur b'wiċċek il-qudiem u tmur fuq amministratur kif inhu l-ħaġġ u tippretendi li jibnek bid-dritt jilab mal-ħibs. U l-argument li għamelu tajjeb mela jekk dan kapaċi jilab mal-ħibs, kapaċi jmur ma tokkla bieħor. Mbagħad darba wara l-oħra il-ħaġġ u amministraturi oħrajn jiġu provatni għandhom raġun għaliex daw li jmorru b'din l-attitudni ma tispiċċaw bidovut rispett jilagħbu futbol inferjeri. Ma taġax tisma' bihom. Dawn huma punti importanti ħafna meta nitkellmu fuq il-problema tal-barrani għax għandna ara jsellek Malti għandna 11 plejer. Limitaw vera l-ispazju. Imma llum hemm l-inċentivi wkoll. Hemm l-inċentivi wkoll li t-tilab jinvesti fil-Maltin. Il-Malti pretendi flus iktar mill-barran. Speċjalment fil-Ferzi. Jien naħseb Maltin hemm żewġ livelli. Ta' 18 għadu ħrex mal-miners jitlob ħafna €300 fix-xahar. Jien naħseb Maltin hemm żewġ livelli. Għandek qasbis ħrixt mill-qoxra tajtina dak ħrex mill-miners qed titlob €300 diġà €400. Daw. ċuċati għet jissammin, tajba ma t-euro. Għax hemm żewġ livelli. Hemm il-livell ta' ċirku tan-nazzjonal li hemmhekk il-pagi kif jiġi rapportat għaliex. 18,000. Malta sfortunatament m'għandniex biżżejjed trasparenza ġifieri jekk inti fejra inti tkun taf illi team A xtara dan il-plejer mingħand team B, it-transfer fi kienet daqshekk u dan ħajkollu paga ta' daqshekk fil-ġimgħa jew fix-xahar. Serie A, Premier League, Liga Spanjola, daw kollha Nix records transfer. Aħna hawnhekk biex inti tipprova. Naqra ħodda. Biex inti tagħmel. Widnek iġej ġeftik xi fik. Biex jidħlu flezzijiet dajes mal-frezz u hekk. Anke fil-miners, Fiż-żar. Imma kompli dak kien l-argument. Però mbagħad huwa l-livell ieħor, għandek il-livell taċ-ċirku tan-nazzjonal. Mbagħad għandek il-livell ta' players illi huma pjuttost emerġenti sewwa illi hemmhekk dik hija l-isfortuna ġifieri jekk inti qiegħed tibrilla f'kampjonat ta' żgħażagħ u l-klabb tiegħek ħajoffrilek għall-ewwel darba kuntratt jissemmew figuri li mhux ġejjin bil-bon sens illi inti titlob mal-ewwel dak it-tip. Għax inti fil-verità hija xi ħaġa win-win. Inti meta inti għandek 17 sena u ngħatajt jew 18 u ngħatajt l-ewwel kuntratt, realistikament inti tkun fl-iskwarda minn biex tkun starting il-leħ. Jiġifieri inti jew ħatuża dak iż-żmien biex inti ħatkun ma' players ta' età ikbar minnek, ċertu barranin ta' ċertu kwalità, ħadd itgħallem iktar u kull opportunità li ħadd iġik sewwa ħatoħodha. Jew inkella inti ikollok ċertu aspirazzjoni li inti mal-ewwel ħatibda tħares li top players u tippretendi li jkollok salarju simili magħhom. Li dik mhix realistika. Ġan, inti kont l-ewwel sena tiegħek dak is-sena qali. Kont l-ewwel sena wkoll u inti l-ewwel sena s-sadi. Hawnhekk. X'taħseb fuq l-istaġun li ġej? By the way, ħassam il-staġun għal-World Cup ta' ma spiċċaċ u ħajkonna l-lob diġa diħlin timijiet tagħna għal-Maltin ġimagħtejn oħra buża. Fl-Ewropa ġib il-World Cup kun għadha d-dejja, tul probabbilment jekk għalaw il-Cape Verde kont qed ngħidlu l-Edward l-ewwel, il-kapten tal-Cape Verde jilab mal-Shamrock. Ġifieri ħajjilab mal-Cape Verde forsi ġimgħa wara ħajġi ġej ma se jilab kontra l-Furjana. Max-Shamrock. Nixtruħ jiġi marturjana ta' ġifieri x'affarijiet dawn. Ikun it-tieni plejer ta' Cape Verde mela. Però kompli, just rittew li għalli ċiex naqbdu ma' Cape Verde.
Le, ġast trid tinsemmi dal-punt biex nawgurawlhom ukoll bħalissa min jaf kif għaddejjin full draft. Għannu d-diskors, għannu sejrin, Ma Bissa nitkellmu dwarhom. Il-tnajt ukoll il-mijiet li kitbunna intoġob dal-istil, intoġob ħafna. Importanti jiena nibqa' ngħid l-MPL, grazzi għal Alana Bera, Simon u l-grupp kollu, Chris Vassallo, Salmulu l-Chris. Sajkellimni iżjed, jek nsi iżjed. Għad nixlob oħra. U oħrajn, insomma, u Rodney. Importanti għax anka li għalli Simon, daqtitni. Simon noqgħod ħafna fuq għaxe, iżgħar minni hu gost, ma nitgħallem minnu ħafna. Minħabba fatti daqqat ma kien fil-futbol jekk imdeffes bħali, allura t-tarlem man ċaħat, DJ Irsa. U għalli ejja nibdew nġibu u ċuħ ġodda. Alana Bera għamil l-istess, ġab lidek ġdid. Hemm oħrajn, il-kommentarji qed isiru tajbin ħafna, ġibu ħafna s-sena kollha. Tajjeb, anka il-mod ta' refereeing kien hemm xi żbalji. Xi naqra rawlem, tiġi per eżempju ma' darba il-World Cup naħseb li sar lum kienet ta' vera. Anka ma kienx hemm darba li offside move in 10 seconds maximum. Ja xi ħaġa unbelievable. U hekk qed inżidu l-MPL. Bus, ma nifintawx il-hydration break. Ġomol. Jom xi dejqat. Dik ma biex ma ħadex minn insempu ja. Għadik joqgħod jitkellmu jirranġaw kollox. L-Ingliż il-hydration break. L-Ingliż jekk jagħmlu jirranġaw kollox, nagħu hekk. Hydration break kienet bun finanzjarja oħra mal-ħafna li Tal-Amerikani. il-FIFA. Għaliex inti met inti qed twaqqaf il-lop u tmur għal break kummerċjali, dak inti hemm dik li jgħidula fil-marketing, captive audience, xiġifieri. Jekk inti qed tara l-logħba u marret għal half time, inti hemm ċanseb li ħadd qum qudiem it-televiżjoni u d-device fejn tara ħadd mur tagħmel xi ħaġa oħra x'taf li jisandek kwarta. Però meta qed iwaqqfu l-logħba fi 22-23 minuta u għandek dik il-passjoni, dik l-adrenalina, ir-reklam ħataraħ għaliex inti qiegħed tot is-sekondi il-partita tkompli. Jiġifieri dik kienet il-waħda. Hija l-Amer Sport Amerikan hekk boost. Jiena nara naqra NFL. Dak il-ħin kollu iktar terġa' aktar minn hekk. Però il-FIFA dejjem kienu jagħmlu biċċa xogħol mill-lat kummerċjali tajba ħafna biex din il-baqra jisimha World Cup jaħilbuha kemm jifilħu, però naħseb qatt daqs l-edizzjoni. Qatt daqs l-edizzjoni. Ħanajdek jien naħseb qabel nagħlaq Simon Abera qed jismala. Żgur li Alana Bera ħajaraħ dal-programm. Joseph Muscat hemm se jkun. U 99% naħseb se jkun hydration break. Issa Malta l-ħares li temmix tisħan. Meta ħajibda f'nofsa wissu bil-fors li tkun bil-hydration break, bil-fors. U nagħmlu reklami ta' xorb allura mbagħad. U li n-ġurnalista ħinkoll ikunu samuti. Ta' farajja hydration. Foġina għad nixrob il-bat semmi xittu. Li ringrazzaga ħafna. Anka tal-mod li qegħdin tikbunna, irid insemmi għax nsejtu. Supporters importanti. Għax batiri personali. Grazzi l-familja Bezzina, Ranier Bezzina, Ġesmond Abera u l-amministrazzjoni ta' Hibs tal-li jibnu tim b'saħħtu u kompetittiv. Inni nappoġġa l-Hibs bi kburija minn 1982, meta kelli 8 snin. U l-klabb rebaħ żewġ titli tal-kampjonat wara xulxin. Nawgura li tim suċċess kontinu. Forza Hibs, Raymond Ambrosio. Grazzi Raymond u grazzi ta' kull mi qed jikbinna qed jintoġob dal-istilek għax qed nibdlu u xi ġodda u niddiskutu fuq korroġ. L-input tas-supporter huwa l-iktar input importanti. Hawnhekk qudiemna nżewġ uċuħ li sa 3 snin ilu ma konniex nafu minn huma u bis-saħħa tal-input tagħhom nistgħu nieħdu xi ħaġa. Tgħid waħda, dil-ġimgħa ma nafx għaliex l-mara tiegħi ċemplula qed jagħmlu bħal tal-dan hawn xejn servi fuq il-futbol tal-Premier. Vera? Iva, il-bieraħ. U din għaltilhom smajta jien, min mara jiġbita, għaltila inti tmur ground
Għatla mur il-raġel, ġiri mur miegħu. Għatla, però ma rridx immur bit-tifel, nħabba d-dar u klim ħażin li hemm. Għatlu bħali naf nisa oħra. Din fuq dir Jitfax l-bus. ejja ħanna xidi fi, ma tismaħħom il-verdi hemm World Cup li għamma f'kolunkul iktar dinja, hija diffiċli dik. Ma dak il-liga. Irrid inkun realistiku l-buż. Ma mhux le. Le, titta ovvjament. Bom il-referi, u għej, u tibqa sejja. Battara tfal ta' 5 snin kantaw bħalu. Għasja fu xinu ma jgħidu. Ikollok ftit ċans, idħol fuq YouTube u sib video clips tal-kampjonati reġjonali li hemm minn Ruma l-isfel u id-deskrizzjonijiet kuluriti tal-insolenzi jiena xew misu. Family stand jew waħda mill. U fil-fatt dik hija waħda mill-proġetti tal-MPL fl-istadium Jekk ma dak kiena ili ngħid li dak il-ground huwa. U neħu l-banda. Dik naqbel miegħek mhux ħajqblu magħna u ma naqbel miegħek. Ciao, tarawna ġimgħa d-dieħla.